Iċ-ċentru tad-distribuzzjoni ġdid li Ene Malta taħdem fuqu fin-Naxxar se jsaħħaħ is-servizz għal aktar minn 12,000 familja. Fi żjara fuq il-lan tax-xogħol iċ-Chairman Eżekuttiv ta' Ene Malta, l-Inġinier Ryan Fava spjega kif Ene Malta tkompli tespandi u timmodernizza n-netwerk tal-elettriku biex ittejjeb is-servizz u żżid il-kapaċità tagħha biex tilqa' d-domanda dejjem tikber fis-setturi residenzjali, kummerċjali u industrijali. Ħadna reinforcement ukoll minn ġewwa l-Mosta, mill-Mosta DC, ċentru ta' distribuzzjoni, u wassalna l-cables ġewwa n-Naxxar. Iċ-ċentru l-ġdid huwa wieħed minn diversi investimenti infrastrutturali li qed isiru bħala parti minn pjan aktar wiesa' biex jinbnew u jiġu aġġornati iċ-ċentri tad-distribuzzjoni madwar Malta. Il-Ministru għall-Enerġija Mirjam Dalli rikonoxxiet il-proġett bħala wieħed kruċjali biex tkun żgurata provvista stabbli u sostenibbli tal-elettriku. Faħret l-isforzi ta' Ene Malta biex tkompli ssaħħaħ in-netwerk eżistenti u fl-istess ħin tilqa' sfidi ġodda. Bħala parti minn din il-ħidma għaddej xogħol ta' upgrades f'numru ta' ċentri ta' distribuzzjoni u anki għaddejja il-ħidma fuq żewġ ċentri ta' distribuzzjoni ġodda, wieħed fis-Siġġiewi u l-ieħor hawnhekk fin-Naxxar. Hawnhekk qegħdin nitkellmu dwar proġett ta' 15 miljun euro li permezz tiegħu ser nkunu qegħdin insaħħu is-sistema tad distribuzzjoni tal-elettriku u finalment is-supply tal-elettriku li tasal għand in-nies fin-Naxxar u fil-lokalitajiet tal-madwar. Il-proġett huwa finanzjat mill-Faċilità l-Irkupru u Reżiljenza tal-Unjoni Ewropea. Minn barra n-Naxxar u s-Siġġiewi, Ene Malta bħalissa ddejjeb diversi proġetti oħra madwar il-pajjiż. Wieħed mill-iktar kruċjali li qed jitwettqu bħalissa huwa tkabbir taċ-ċentru tad-distribuzzjoni fl-Imsida fejn għaddej xogħol estensiv biex tirdoppja l-kapaċità eżistenti tiegħu. Barra minn hekk għaddej ukoll xogħol ta' espansjoni fuq iċ-ċentru tad-distribuzzjoni ta' St. Andrews fejn se tiżdied il-kapaċità biex jissaħħu l-konnessjonijiet fir-reġjuni tal-viċin.